Il-Prim Ministru Robert Abela ma jiskludix li fis-sigħat li ġejjin jista' jingħata l-bidu għal parti minn protest ġudizzjarju biex l-art ta' Manuel Island terġa' tingħata lura lill-poplu. Dr. Abela tkellem dwar il-kwistjoni ta' Manuel Island waqt intervista l-ħadd filgħodu fejn qal li l-ħolma tiegħu hi li Manuel Island jinbidel f'park għall-poplu. Sostna li huwa daħal għal din il-ġlieda bl-intenzjoni li jirbaħa għal Maltin u Għawċin. Spjega li bħalissa għaddejjin studji legali dwar il-każ u qal li l-ħidma qed issir mhux b'sens ta' populiżmu imma b'azzjoni konkreta. Qal li kemm jista' jkun irid jara li din il-kawża tissolva u mhux tispiċċa tinxtieħed f'labirint li tibqa' għaddejja fuq medda ta' xahar snin. Kompla li din il-ħidma qed issir ukoll f'isem diversi azzjonisti li l-maġġoranza tagħhom huma pensjonanti. Qal li l-azzjonisti huma konxi li mhux se jagħmlu qlieħ fuq l-investiment li jagħmlu snin ilu iżda jrid jara li mqar jingħataw dak li ħarġu minn butom. Tkellem ukoll dwar l-investimenti li ġew mħabbra din il-ġimgħa fosthom dawk ta' Trelleborg u l-Falcon Aviation Engineering. Irrimarka li dawn qed ifissru aktar fiduċja fl-ekonomija. Għalli fil-waqt li 12 sen ilu n-nies kienu jaħsbu darbtejn biex jinvestu, illum il-poplu jinvesti minħabba l-klima ekonomika tal-pajjiż. Fost oħrajn semma li ż-żgħażagħ tal-lum qed jistudjaw f'setturi li huma bżonjużi fosthom dawk tal-IT, intelligenza artifiċjali u suġġetti ta' STEM. Il-Prim Ministru aċċenna wkoll l-inqas rata ta' qatt li Malta għandha bħalissa u li issa pajjiżna jista' jfoka fuq xogħlijiet ta' kwalità. Qal li l-ekonomija tal-pajjiż qed tkompli tgħin biex tgħin lin-nies, speċjalment istituzzjonijiet li fihom Malta iżvantaġġata. Irrefera għal sussidji ta' fuel fost oħrajn, qal li fil-waqt li jinsab perswas li pajjiżi oħra jixtiequ li joffru sussidji bħal ta' Malta, dawn ma jistgħux minħabba l-piżijiet ekonomiċi tal-pajjiżi rispettivi tagħhom. Qal li l-Partit Nazzjonalista u żbaljatu qed ikun populist meta jgħid li ż-żgħażagħ iridu jitilqu minn pajjiżna u li xhieda ta' dan huwa l-istħarriġ xjentifiku tal-istat tan-nazzjon. Qal li fil-waqt li l-pajjiż mhux perfett li 3/4 tan-nies jgħidu li huma kuntenti huwa li sbaħ kejl. B'referenza l-istħarriġ politiku li poġġa lil Partit Laburista f'vantaġġ ta' 39,000 vot, il-Prim Ministru qal li qatt fadal xi jsir u li l-ħidma mhux se tieqaf qatt. Fil-fatt qal li din il-ġimgħa stess il-Kabinett iddeċida li jestendi tax credit ta' 750 euro fotja lil ġenituri ta' tfal b'diżabilità li tful tagħhom mhux taxxabbli biex ikopru l-ispejjeż għat-terapija tulidhom. Għalli minkejja diversi riformi għatem weġġat li l-gvern għadu ma wasalx għalihom. Madankollu għalli l-partit jrid jibqa' saqaħ mal-art u umli u li hu kuntent li hemm tim ta' nies mill-kabinett għal volontira fil-partit li qed jaħdmu għatih. Fl-eluq tal-intervista qal li l-kejl tas suċċess ta' tmexxija tal-gvern huwa kemm ikun kapaċi jkun ta' sosten għal persuni fil-faxxa t'isfel, jiġifieri dawk li għaddejjin minn diffikultajiet mhux finanzjarji.